Illum qed tiġi ċċelebrata il-festa ta' Santa Marija, magħrufa bħala s-seba' Santa Marijiet. Din il-festa tiġi ċċelebrata f'7 lokalitajiet differenti. Dawn huma il-Mosta, l-Imqabba, il-Gudja, il-Qrendi, Ħattart, Ħalaxa u r-Raba' Tawdex. Wara l-quddiesa li tiġi ċċelebrata filgħodu, in-nies tinġabar għal marċ tradizzjonali ta' nofsinhar. Fl-istorja ta' Malta, l-festa ta' Santa Marija dejjem ingħatat importanza kbira u dan jiġduh nies li ltqajna magħhom fil-marċi tal-Imqabba u tal-Qrendi. Il-festa għaliet fisser ħafna u nieħdu gost fil-festa. ħafna xogħol u responsabilità. Il-festa hija parti importanti ħafna minn ħajjitna, nagħmlu sena naħdmu għall-festa. Għal dawn in-nies li qed taraw hekk il-festa hija waħda mill-iktar affarijiet importanti ta' ħajjithom. Il-festa l-ewwel priorità il-Madonna Santa Marija. Nies differenti jistennew din il-festa għal raġunijiet varji. Briju, nar. U n-nar tal-art. Il-konfunzjonijiet tal-Knisja. U anka l-banet u n-nar. Iktar il-lab tan-nar, l-armar kollox inħobb il-banda nħobba wkoll. Jiena il-funzjonijiet tal-Knisja nħobbhom ħafna. Il-banda ta' Santa Marija. Nar tal-ajru, nar tal-art, armar, banda. Briju, l-banda, x-show tan-nar u tan-nar tal-art. Ix-shows tan-nar. Għal uħud il-festa tfisser għaqda, għal oħrajn briju, iżda għal xi wħud din il-festa tfakkarhom f'min m'għadux magħna. Speċjalment f'nofsinhar x'inhi doqqu s-sirena. Tfakkarna ħafna fir-rakkonti tan-nanna tiegħi u l-imħabba tiegħi għal Santa Marija nista' ngħid bdiet min-nanna tiegħi. Intant persuna li ltqajna magħha fakret kemm huwa importanti l-paċi f'dawn iż-żminijiet. Tifraħu meta jirnexxi kollox fil-paċi għax isbaħ mill-paċi mawx.